F'konferenza ddominata minn attakki politiċi kontra tmexxija tad-Dipartiment tal-Artijiet, il-kellim nazzjonalista Ryan Kallus der maħsuta l-aħħar meta mistoqsi dwar il-każ tal-Fekruna. Dan kien wieħed mill-aktar każijiet li qajmu mistoqsijiet brabta ma' din id-dipartiment u Kallus prova jiġġustifikah. Kien każ fejn tikellek bini totalment abbandonat illi kienet ukoll iservi ta' rifuġju għal persuni li jieħdu drogi u li kien ukoll binja maxtajta. F'dan il-każ li seħħ fi żmien li Jason Azzopardi kien responsabbli politikament mid-Dipartiment tal-Artijiet, ċertu Raymond Vella akkwista biċ-tejn art li huma kbar biżżejjed biex jakkomodaw żewġ vilel u 9 semi-detached villas. Dawn iż-żewġ artijiet Vella ħadhom bit-partit għal art mitluqa li kellu fil-Fekruna u li b'deċiżjoni tal-Gvern Nazzjonalista il-valur tagħhom sploda l fuq. Fl-istess waqt jirriżulta li l-artijiet li Vella kiseb f'siti ewlenin fil-Kappara u Swieqi kienu aktar minn 4,000 metru kwadru akbar mill-art li huwa kellu fix-Xemxija. Meta mistoqsi jekk hux qed jiġġustifika l-ftehim li sar fi żmien Jason Azzopardi, Ryan Kallus der mifxul u mingħajr ebda risposta. Qed tiġġustifika dan l-argument milli qed nifhem jiena? Id-differenza jekk inti qed tirrelata għall-eluf ta' metri kwadri fil-każ tal-Australia Hall, x'naħseb hemmhekk fejn tiġi inti ċifra ta' eluf ta' metri kwadri. Minkejja l-attakki politiċi kontinwi fil-konfront tal-amministrazzjoni tal-lum, Ryan Kallus għażel li ma jweġibx b'mod ċaru tont għal mistoqsijiet marbuta mal-każ tal-Fekruna. Qed tapprova l-aġir ta' Jason Azzopardi. Tal-gvern se jassessja. Li għamel Jason Azzopardi għamel sens għalik.